qed igara l-petrol! Ma, qed igara l-petrol! Pulizija! Video qed nieħu Purċinell. Mela għamilta tiegħek it-triq, għamilta tiegħek it-triq, pufta! Ara, ma, ħajqabbat il-karozza, ma! Ħajqabbat il-karozza! ċempel pulizija! ċempel inti għad bil-mobile fidek! ċempel għandhom! Ejja, ma ċempel. Ma l-karozza! Għalli, ċeqa, kisma minni. U xa minni l aħna. Xa minna? Mullem, għapesisa. Bla rispett, sorry, ta' mullem, metlaq mullem, Purċinell. 112 Ma, qed bil-lighter. Stop!